Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Il-pressjoni tiegħi ħafna drabi tkun ftit iktar għolja minn normal. U fil-familja mbagħtu ħafna bil-pressjoni għolja. Jekk fil-futur inkun tqila, dan iżid iċ-ċans li jkolli pressjoni għolja fit-tqala? Mara li tkollha l-pressjoni għolja, iva, għandha iktar riskju illi fit-tqala tikollha pressjoni għolja. Issa hemm pressjoni li hija pressjoni għolja jisa il-komuni ngħidula, u mbagħad hemm is-sindrom tal-preeclampsia li spiss il-preeclampsia ħadd tiġi fuq il-pressjoni. Ngħidula jisa accelerated hypertension pereżempju. U f'dik is-sitwazzjoni mbagħad hija sitwazzjoni li tista' tiddeterjora u jkollha konsegwenzi serji għall-omm kif ukoll għat-tarbija. Il-pressjoni għolja hija kundizzjoni li wieħed irid jikkontrolla għax tista' ġġib magħha konsegwenzi serji ta' saħħa. Fit-tqala iżda, din tista' tkun ta' periklu għall-omm biss jew anke għat-tarbija. Meta tiżviluppa l-kondizzjoni tal-preeclampsia, u mbagħad l-eklampsja jekk tiġi gravi, jista' jkun hemm konsegwenzi serji ħafna li jistgħu jkun hemm anke riskju ta' mewt kemm għall-omm u kemm għat-tarbija. Fortunatament ma tantx għadna narawha din il-kondizzjoni għaliex timpruvja meta jkollok improved socio-economic conditions aħna ngħidulhom ir-riskju tal-preeclampsia hija aktar baxxa. Għandna ħafna tobba speċjalizzati li jifhmu fil-kondizzjoni u permezz ta' regular visits normalment jirnexxielna nindunaw biha il-kondizzjoni. Il-kura normalment issir l-isptar għax irid ikun hemm ħafna intensive monitoring u fejn ikun hemm bżonn aħna ħanweldu it-tarbija. Mela għandek sta konsegwenzi serji, jista' jkollok konsegwenzi ta' premature delivery, mbagħad ikun hemm bżonn li l-baby jittieħed l-SCBU u hemm riskju ta' fits u konsegwenzi serji għall-omm ukoll. Il-pressjoni għolja fit-tqala tolqot lil madwar 8% tan-nisa tqal. Ma jeżisti l-ebda test partikolari li jista' jidentifika li hemm ir-riskju tal-pressjoni għolja. Però x'inhuma s-sintomi tal-pressjoni għolja fit-tqala? Il-pressjoni għolja fit-tqala normalment ma tantx tagħmel sintomi, però meta tkun qed tigrava, is-sintomi l-iktar komuni huma ta' nefħa fis-saqajja, koxox u anka fl-idejn, għax ikun hemm jisu ċertu water retention ngħidula. U fejn is-sitwazzjoni tiġi għar, ikun hemm anka headaches u tħoss jisu se jaqbdek riħ, ngħidulu aħna bl-Ingliż ngħidulhom flu-like symptoms, tħossu ħajġri. Meta tkun gravi ħafna, ikun hemm riskju ta' stroke, il-mara taf tara kol ngħidulhom jisu flashing lights, jgħidu dejdi għad-dawl, dik hija indikazzjoni li l-affarijiet huma serja ħafna. Ma rridx nagħti l-impressjoni li kull min ibati bid-nefħa jew brasu tuġaw għandu l-preeclampsia għax mbagħad dak li jkun jibda jinkwieta. Imma dawn huma sitwazzjonijiet fejn importanti li wieħed jitkellem mat-tabib mal-ewwel. Importanti li l-omm timxi mal-pariri li jagħtuha t-tobba u li tmur għall-visti b'mod regolari. X'għandha tagħmel l-omm biex tbiegħed ir-riskju ta' problemi aktar serji kawżati minn żieda fil-pressjoni? Din il-kondizzjoni sfortunatament ma tantx hemm x'tagħmel biex tevita. Naturalment, jekk ikollok il-pressjoni minn qabel it-tqala, importanti li tikkontrolla sew u timxi mad-dieta li jtik it-tabib.
tevita l-melħ u affarijiet bħal dawn. Nafu li ċertu nisa li kollhom history ta' pressjoni fit-tqala, jew kollhom strong family history ta' pressjoni, ġilintuhom l-aspirina mill-bidu ta' tqala għax diktejn ħafna lis-sekonda biex ma tiżviluppax tqala iktar tard. Però ġili konna nisa li jkollu fl-ewwel tqala u ma jkollhomx infatti ngħidulhom risk factors li toħorġilhom il-pressjoni u dawk in a way ma tista' tagħmel xejn biex tevithom. Tikka aktar dwar saħtek. Hekk kif il-popolazzjoni tad-dinja qed tiżdied, qed jiżdied ukoll l-ammont ta' tfal li qed jgħixu f'żoni fejn hemm tniġġis kbir. Rapport tal-UNICEF juri li 300 miljun tifel u tifla jgħixu f'dawn iż-żoni. Dan il-fatt qed iwassal għal problemi ta' saħħa, b'mod partikolari problemi respiratorji. L-aktar tfal friskju huma dawk li jgħixu fix-xlokk tal-Asja, fl-Indja, fl-Afrika u fiż-żoni tal-Paċifiku. X'inhuma s-sorsi prinċipali ta' dan it-tniġġis? Maltempati ta' trab, b'mod partikolari fiż-żoni tad-deżert, tħaħen tal-karozzi, trab minn żoni ta' kostruzzjoni, tħaħen ikkawżati minn tisjir bl-injam u ħruq ta' skart. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.